Analisti tal-Aġenzija Standard & Poor's affermaw l-isforzi li qed twettaq l-Ene Malta biex tipprovdi prezz raġonevoli u sigurtà fil-provvista tal-elettriku waqt li tiżgura s-sostenibilità ambjentali u finanzjarja tas-servizzi tal-elettriku f'Malta. Fl-aħħar analiżi tagħha l-Aġenzija tal-Kreditu konfermat il-klassifikazzjoni tal-kreditu fil-livell ta' BB- fi prospetti stabbli. Standard & Poor's enfasizzat il-fatt li l-varjetà ta' sorsi ta' enerġija użati fil-ġenerazzjoni tal-elettriku qed jużaw b'mod adekwat is-sigurtà tal-provvista tal-elettriku meħtieġa fil-Gżejjer Maltin. Għal kuntrarju ta' dak li sostni l-Oppożizzjoni, jiġifieri li pajjiżna ma kellux bżonn ta' power station ġdida. L-esperti ta' Standard & Poor's qed ibażru żieda sa 4% fil-konsum tal-elettriku fis-sentejn illi ġejjin. Ir-rapport jenfasizza l-fatt li l-Ene Malta qed tiffoka mill-ġdid fuq is-servizz offrut tant li rat tnaqqis fil-qtuħ tad-dawl. L-esperti tal-Aġenzija tkellmu wkoll dwar l-isforzi pożittivi tal-Ene Malta biex jitnaqsu l-ispejjeż u biex titjib il-kwalità tal-provvista tal-elettriku. Fl-analiżi tagħha dwar l-operat tal-Ene Malta, Standard & Poor's għal darb'oħra irrimarkat b'mod mill-aktar pożittiv dwar it-tmexxija u l-governanza, tant li argumentat li l-management tal-kumpanija qed topera aktar b'mod indipendenti. Iċ-Chairman tal-kumpanija Kevin Kirkop laqab b'sodisfazzjon ir-reviżjoni ta' Standard & Poor's u qal li r-rapport juri biċ-ċar li Ene Malta qed issaħħaħ il-pożizzjoni tagħha. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija, l-Inġinier Jason Vella, iddeskriva r-reviżjoni tal-Aġenzija bħala inkoraġġament fit-tisjieħ tal-operat tal-Ene Malta lejn stabbiltà finanzjarja, aktar effiċenzja u servizz ta' livell ogħla mogħti lill-klijenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.